gvern li ġab suċċess, gvern ħawtil, gvern biżel, gvern li jagħmel ħafna għal ħaddiem. U b'dan il-mod li l-Ministri Nazzjonalisti iddeskrivew lil gvern ta' Lorenz Gonzi huma deħlin għallaqa tal-kabinet it-tlieta filgħodu. Ministru, kif tiddeskrivi dawn il-ħames snin ta' gvern nazzjonalista? Suċċess. X'inhu huma kisbiet ta' dan il-gvern f'dawn il-ħames snin? Ħafna. Kif tiddeskrivi lil dan il-gvern f'kalma waħda? Diskrivi dan il-gvern bħala l-gvern li ħoloq ix-xogħol u tal-ġid il-pajjiż, grazzi ħafna. Kif tiddeskrivi dan il-gvern f'kalma waħda? Gvern biżel u ħawtil. Kif tiddeskrivi dawn il-ħames snin ta' gvern? F'kalma waħda. Gvern li mexxa l-ekonomija l qudiem u għamel ħafna ġid tal-ħaddiema Maltin. Kelma waħda biex tiddeskrivi dawn il-ħames snin ta' gvern. Gvern li ġab ir-riżultati. Ministri oħra jippreferew ma jikkommentawx. Ministru, kif tiddeskrivi dawn il-ħames snin ta' gvern nazzjonalista? Ministru, dak li ġara l-brak kien inevitabbli? Kif tiddeskrivi l-gvern f'kelma waħda? L-gvern li kont ministru fih? Intant, it-tlieta filgħodu quddiem Kastilja inġabru numru ta' partitarji nazzjonalisti illi waqt li ferħu b'Lorenz Gonzi ħeġġewh biex jagħmel ħames snin oħra fil-gvern.